Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum il-Vanġeli kellemna illi wieħed jitlob id-dawl lil-mulej. U anki aħna fil-bidu tal-ġurnata nitolbu dak id-dawl li huwa laqgħa spiritwali li jiġi mill-kelma tal-Alla biex naraw tajjeb il-preżenza ta' Alla fostna. Għan-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra biex niċċelebraw kif jixraq din il-liturġija mqazza. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħnina. Ferħ ta' min jħobbok mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-udis li nofruha għal Lorna Grek. Nitolbuk mulej Alla tagħna, għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek, għax lejna sħiħ u bla tmiem jinsab fil-li dejjem naqdu lilek li minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tal-Makkabin. F'dak iż-żmien ħareġ għerq mill-lar Antioku Epifani bin is-Sultan Antioku qabel ma beda jsaltan fis-sena 137 tas-saltna tal-Griegi kien miżmum Bran Fruma. Dik il-ħabta ħarġu minn Iżrael xi nies renegati u bdew ixewxu lil ħafna nies u jgħidulhom: ejja mmorru nagħmlu patt mal-ġentili ta' madwarna għax kemm minna li ksirnija magħhom laħquna ħafna ħsarat. Dan id-diskors inħoġob u ndaħħlu xi wħud mill-poplu u marru għand is-sultan. U dan tom is-seta li jdaħħlu d-drawiet tal-ġnus. Bnew ġinnażju f'Ġerusalemm skont id-drawwa tal-ġentili. Neħħaw is-sinjali taċ-ċirkonċiżjoni u ċaħdu l-patt il-qaddis. Bdew jitħaltu mal-ġentili u bijew ruhom għal ħażen. Imbagħad is-sultan kiteb lis-saltna kollha tiegħu li l-kol kellhom jiffurmaw poplu wieħed u kull wieħed iħalli liġi tiegħu. Iġnus kollha għadu għad-digrit tas-sultan u ħafna minn Iżrael oġbithom ir-reġjun tiegħu u offrew is-sagrifiċċji lill-Alla tfolot u kisru jum is-sibt. Fil-15 tax-xahar ta' Kislew tas-sena 145 Antiokju talla l-idolu profanazzjoni u ħerba fuq l-artal u hekk ukoll tellew artali fl-ibliet kollha ta' Ġuda. Ħarqu l-inċens fil-bibien ta' djarhom u fil-pjazzezz. Il-kotba tal-liġi li l-nexxilhom isibu għamluhom b'ċejjeċ u ħarquhom. Kull min kienu jsibulu xi ktieb tal-patt jew nkella kien iħares il-liġi kienu jagħtuh il-mewt bis-saħħa tad-digrit tas-sultan. Imma ħafna minn Iżrael għamlu l-qalb u websu rashom li ma jiklux ikel imniġġes u ma għażlu li jmutu basta li ma jitniġġsux b'ikel projbit u ma jipprofanawx il-pratt qaddis u mietu. Kbira kienet il-korla fuq Iżrael. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Mulej, għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Mulej, għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek.
nada pal-aħħar minħabba ħżiena li jitilqu l-liġi tiegħek. Il-ħbula tal-ħżiena dawra mejta għal-quni imma jien ma nsejtx il-liġi tiegħek. Mulej, għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Eħlisni mill-moħqrija tal-bniedem u nħares il-preċetti tiegħek. Orbu lejja dawk li jfittxu l-ħażen, dawk li tbedu mill-liġi tiegħek. Mulej, għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Il-bot mill-ħżiena s-salvazzjoni, għax ma jfittxux il-kmandamenti tiegħek. Nara l-dawk li ħallewk u niskerraħhom, għax ma jħarsux il-kelma tiegħek. Mulej, għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Nqumu għall-Evanġelju. Jiena d-dawl tad-dinja, jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Waqt li Ġesu kien risa lejn Ġeriko, kien hemm wieħed għama bil-qiegħda mal-ġenb it-triq jittallab il-karità. Dan sema l-kottra tan-nies għaddejja u beda jistaqsi x'ġara u għalulu li kien għaddej Ġesu ta' Nażaret. U qabad jgħajjat u jgħid, Ġesu bin David, ikollok ħnina minni. Dawk li kienu mixin quddiem bdew iċanfruh u jsiktuh, imma hu aktar is-sokta jgħajjat, bin David, ikollok ħnina minni. Ġesu waqaf wordna li jresqulu quddiemu. Meta resa staqsih, xi trid nagħmillek? Li nara mulej wieġbu dak u Ġesu qallu, ara, iva, il-fidi tiegħek salvatek. U minnu fih beda jara u baqa' miexi warajh jagħti glorja lill-Alla. U l-poplu kollu li radan beda jfaħħal lill-Alla. Il-kelma tal-mulej. L-għama tal-Vanġelu tal-lum jurina kif il-ħajja tagħna tista' titbiddel. Għaliex l-għama għamel mixja ta' fidi. U xi tfisser din il-mixja ta' fidi? Illi wieħed jaraf is-sitwazzjoni tiegħu u jista' jkun kuntent u jista' ma jkunx. U f'dan il-każ l-għama kif jippreżentanna l-Vanġelu ta' San Luqa huwa wieħed li qata qalbu. Għaliex jgħidilna preċiżament illi kien hemm dan l-għama bil-qiegħda ma' ġenb it-triq jittallab il-karità. Dan jifisser illi ma seta jew ma rridx jew ma kienx kapaċi jagħmel xejn. Allura intelaq. Kemm il-darba aħna wkoll insibu ruħna f'sitwazzjoni illi ma nafux se naqbdu nagħmlu. U forsi naqtaw qalbna minn dak li nixtiequ jew minn dak li rridu. X'ġara fil-każ ta' dan l-għama? Sema l-ajjat li ġej dan il-profeta ta' Nażaret, Ġesu. U dan milli jidher kien jistenna wkoll il-Messija għax kien sema li kien Ġesu ta' Nażaret għarfu bħala l-Messija meta beda jgħajjat Ġesu bin David ħenna lija. U din tfisser li kien jemmen u emmen fil-mġa ta' Ġesu. U għalhekk x'kien Ġesu mbagħad permezz ta' dawk in-nies
li ippruvaw iwafqu l-ajjat ta' dan l-ama, Ġesu qiegħda bl-istess nies biex isejjaħ lil dan l-ama, lil din il-persuna mitlufa fija nfisha ma tafx sa taqbad tagħmel, imma siebet il-kuraġġ u tgħid dak li temmen li Ġesu jista' jħenna lih. U hekk għamel. U Ġesu staqsih, xi trid jien nagħmellek? Ħafna drabi aħna fit-talb tagħna forsi naħsbu wisq fina nfusna, imma ma naħsbux f'dak li l-mulej jista' jagħmlilna. Ġesu li dan qallu xi trid nagħmellek, ma qallu biex jagħmillu sinjur, imma li jara biex jaraf is-sitwazzjoni tiegħu u jgħix ħajja normali. U r-risposta ta' Ġesu qallu iva tara, imma mbagħad qallu il-fidi tiegħek salvatek, ma qaltlux il-fidi tiegħek fejqitek, għax Ġesu ma kienx biħsibu jagħmel il-miraklu għas-saġġ, jiġifieri feħen nifsu, imma biex jagħti talima kemm lil dik il-persuna li jagħmel il-miraklu u kemm għalina u għal dak kollha li jisimgħu din il-ġajja. Iva, il-fidi is-salvana. U kif is-salvana? Turina x'inhi s-sitwazzjoni tagħna u li ma hi r-relazzjoni li aħna għandna magħha jew aħjar. Il-fidi turina x'relazzjoni għandu magħna l-mulej biex aħna ngħixu ta' wliedu. U x'għamel dan? Mar wara Ġesu u beda jfaħħal lill-Alla u jħabbar dak li ġralu. Issa aħna li nisimgħu l-quddies kuljum, dak ta' madwarna jarawna li aħna għandna fidi li tfaħħar il-mulej, li ħajjitna hija glorja ta' Alla. Nispera li iva. Jekk mhux hekk nitolbuh dak id-dawl neċessarju, jiġifieri dak l-erf spiritwali biex quddiem l-għażliet żgħar jew partikolari nażlu dejjem l-aħjar għas-salvazzjoni tagħna. U dan hu meta aħna brida tajba anke żgħira inwettqu il-kelma ta' Alla wara li nkunu smajnija waqt il-liturġija tagħna. U hawnhekk aħna għandna don kbir li l-mulej jagħtina dak id-dawl tiegħu biex aħna naraw ir-rida tiegħu f'ħajjitna u jtina l-kuraġġ li wettquha ġurnata wara oħra. U bil-wifqa u Kristu ġie fid-dinja iħabbar il-wasla tas-saltna ta' Alla. F'isem ta' Ġesu il-morda jfiqu, il-mejtin iqumu u l-fidwa tiġi mxandra lill-fqajrin, jiġifieri lil dawk sempliċi umli. U għalhekk irresqu qudiemu it-talba tagħna u ngħidulu: uri lilna mulej it-tjieba tiegħek, uri lilna mulej għal dawk li huma kontra l-Knisja biex jiftħu għajnejhom għad-dawl tal-verità u jkunu lesti li jinbidlu, nitolbu. Għal min iħossu indifferenti jew b'qalbu maqtuwa biex l-eżempju tal-insara iwasslu jaqbad it-triq li tieħdu għand Kristu, nitolbu. Għal persuni niqsim mid-dawl, mhux biss dak fiżiku imma mod partikolari dak spiritwali biex jintegraw ruħhom dejjem iżjed fis-soċjetà u fil-Knisja, nitolbu. Nitolbu l-mulej jagħtina d-don tax-xita li l-art tagħna hija għaċċana biex il-frott għall-ikel tagħna ma jinqos qatt, nitolbu. Permettu li talba bit-Taljan. Preghiamo perché la luce della parola di Dio sia per noi quel punto di riferimento perché le nostre scelte siano cristiane ovunque e sempre. Preghiamo.
nitolbu. Uri lilna mulej it-tiegħek. Fiskiet irresqu it-tal personali tagħna. O Alla, int l-ola tjubija, uri lilna it-tieba tiegħek wisma' bibnek Ġesu Kristu sidna li miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Spiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit, nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dili jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xogħol tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li s-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek jaqlanna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jikżminna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżukħal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mis-sera għaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irroddulek ħajr. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, int jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna irroddulek ħajr u jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jvidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni. Għalhekk nissibku maqtajja tal-anġu l-qaddisin u f'erbir il-faruk u intennulek għaddis, għaddis, għaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Glorja tiegħek u sanna fil-għoli ta' skur. Lirek il-ġej fi semin mulej u sanna fil-għoli ta' skur. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dannu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijek mi. Għalek aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodurek ħaj, għax oġbok til-għana
hawn qudiemek biex ngħaduk. Miċċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisew wieħed li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar fruħ Lorna Grek li joġbok is-sejħila għal għandek minn dinja. Ftakar fħutna dak li raqdu bit-tama tal-qawmien, daħħal qudiemek il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għatlina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fidi u b'tama nitolbu id-dawl tal-fidi biex naraw dejjem il-Alla preżenti fostna, u għalhekk nitolbu ngħidu missierna li inti f'ismawek jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun l-tritin kif is-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fid-diġġej il-daħlizna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem, natikom islem tiegħi. La tħares lejn dubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla. Danu Ġesu, danu l-ħarruf talla li jnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Infaħru l-mulej tal-misteru tal-qawmien għal-ħajja billi niftakru ħutna l-mejtin. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistriħu fil-paċi. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament tal-Ewkaristija. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sakrifiċċju li jibnek ordnana nagħmlu f'tifkira tiegħu ikun jiswilna dawl biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar ngħidu Ava Marija l-Madonna ta' Pinu biex nafdaw din il-ġimgħa biex id-dawl tal-erf ta' Alla ma jinqosna qatt biex ħajjitna tkun ta' tifħir u glorja lil Alla. Ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkin di vostri nisa, il-frotar. Tlabalina metimmi, is-sov is-sija tal-mewt tal-anna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.